F'sentejn, il-kumpanija WasteServe ġabret ma' 32,000 oġġett li kienu f'kondizzjoni tajba iżda mormija u destinati għal miżbla. Dawn l-oġġetti qed jerġgħu jinbjaw fiċ-ċentri tar-riċiklaġġ tal-kumpanija li jinsabu madwar Malta. Il-fondi li jinġabru minnhom imorru għal proġetti ambjentali. F'kummenti ma' TVM News, il-kelliema ta' WasteServe Davin Yashid spjegat li fil-passat ġie nnotat li bosta nies kienu qed jieħdu affarijiet li jkunu għadhom f'kundizzjoni tajba fiċ-ċentri tal-iskart goff. Minn hemmhekk twildet din l-idea li qalet qed tikkontribwixxi għall-ekonomija ċirkulari. Ridna naraw kif nistgħu wkoll nikkontribwixxu għall-ekonomija ċirkulari. Għalhekk b'dawn il-proġetti min-naħa tagħna qed naraw kif inti jkollok prodott u tawallu l-ħajja tiegħu u naqsu l-ammont ta' skart li jmur fil-miżbla. Għaltilna wkoll li upcycling fejn b'xi mod wieħed jirranġa oġġetti użati għandu bosta benefiċċji mhux biss għall-ambjent imma wkoll għall-but. Illum anke kif naraw fuq midja soċjali hemm trend li inti you upcycle, ġifieri jkollok jinnaf pereżempju frame li jkun frame antiku jkollu ċerta valur u inti tkun tista' takkwistah b'donazzjoni żgħira u mbagħad forsi ftit kreattività tisprejjalu tbiddillu l-kulur ittih look dera ġdida. Għandna ħafna affarijiet, infatti jkollna ħafna loose furniture, affarijiet żgħar li dak li jkun kreattiv, ikun possibbli ovvjament tiskanta kif ibiddel l-affarijiet. Id-donazzjonijiet li jinġabru mill-oġġetti mogħtija jintużaw mill-kumpanija stess u jmorru għall-finanzjar ta' proġetti ambjentali. Bħalissa, il-flus qed jiġu investiti fi proġett iddedikat biex tiġi salvagwardjata il-ħajja tan-naħla Maltija. Infatti bħalissa min-naħa tagħna wkoll qegħdin ninvestu fi proġett ta' riħabilitazzjoni ġewwa Witfulija fejn hemmhekk ukoll qed naraw li n-naħa Malti ikollu wkoll il-post tiegħu fejn ikun jista' jkompli jikkrea u nkabru ovvjament u nibżgħu għan-naħla Maltija. Hija ċċarat li ċ-ċentri ma jilqgħux oġġetti li jaħdmu bid-dawl jew bil-batteriji, oġġetti ta' trabi u skart perikolus.